Sajsir il-proġett jew mhux sajsir. Dan huwa Wied Znuber. Qalli n-nies ta' Birzebbugia bħalissa konċernati immens u n-nies ta' Hal-Far ta' din l-erja. Ġibna permess minn għandu wieħed mis-sidien biex nitlu nifffilmjaw ħanorukom id-dolmen u dak ix-shelter. Sibnija fl-aħħar, redimer, meta nstabed din il-ġebla. Jekk tarhom tgħid ma jfissru xejn, però dawn huma indikazzjoni hawn taħt għaddejja. Jista' jkun jgħu xi fnik slavaġ f'din l-erja. U ġa fija għaw xelter militari ta' t-tieni gwerra dinjija l-aħwa. Ovvjament mistur il-lokalità tiegħu. Għadu xejn mhux ċaru konfermat, jekk hux din l-art ħad tiġi mirduma għaw iktar minn 40 tomna ta' art. Ma nafx, qed insaqsin, jekk tinħoloq l-Airstrip, se jitilfu kollox daw. CNG Trekventures. In collaboration with CNG Photography, Adventure Shop, Vassallo Group, The Club Fitness Center, a solo. Hello. Hello, hello, testing, 1, 2, 3, hello. Mela, nilqawkom maħna għal-avventura oħra. Illum sammorru Wied Znuber, kif qed taraw ħdej għandil il-Redeemer, kulħadd jiftakru Redeemer mill-esperjenza tagħna waqt li kirix, ħerqanin aħna biex nerġgħu naraw l-edizzjoni ta' dis-sena. Mela, illum kif qed ngħidilkom ħammorru nżuru Wied Znuber, għaw naqra kontroversja mhux ħażin bħalissa, però nitkellmu dwar aktar tard. Tlaqna Redeemer. Mela dan huwa Wied Znuber. Jibqa' niżel sa misfel u jagħti għall-baħar. Ovvjament ħa nippruvaw ninżlu sal-baħar aħna. Tlaqna Redeemer, mela minn fejn għaddu, mingħajr ma nagħmlu ħsara. Redeemer għandu l-esperjenza hawnhekk ta' trekking. Dak hemm ħodha biċċ jew. Barra minn Malta l-iktar Redeemer vera. Importanti qed niffollowjaw trail aħna li niżlina u biċċa passaġġ qed niffollowjaw lilu. Importanti li min jiġi treks bħal daw, ovvjament, ma ngħidilkom is-soltu. Li kolkom zarbu adattat, għaw xie serdu vicino. Palma ettaraw. Hop, nġiħna, sepija. Li li jenħadmu għaw l-balla fuq, mizruħ bħalissa. Imma ħna d-dejjin minn barra, biex ma nagħmlux ħsara sewwa. Mela, aħna qed nfittxu biċċa storja wisfel. Għaw ħajt u rridu naslu għalih. Għalli ngħidulkom la' informazzjoni. Law naħseb fri. Kif qed tħossok Redeemer? Mal-ambjent. Fil-għoli? Ejn inaġun! Għaw da t-taraġ? Bellezza minn aħfa ġejdin. U sibna taraġ l-ewwel taraġ wara. This might be leading to our first destination. Naqra bl-Ingliż u naqra bil-Malti aħna. Ħanna raw minn hawn x'idher. Yes. Bellezza. Għaw isfel fej jispiċċa Wied Znuber. Il-wied jagħti kollu u jispiċċa l-għaw isfel. Mela, qegħdin eżatt fuq il-ħajt li qed infittxu aħna. Ħaninżlu u ntukom nara iktar informazzjoni. Redeemer ġewwa dejn l-aħla l-girżuma. Bil-qaċċ. Għat ispara l-omri? Tijjo, melta kontrejna! Xie bali għana l-għot minna għana ħzim? Mela, naqra history dwar dan il-ħajt ta' warajna. Dan imbena l-ewwel ma kienu ħajt fil-1654. Kien imbena ħajt biex jevita mill-attakki kif tistgħu taraw mill-baħar. Kienu biex jevitaw l-attakki ta' torok. Però mbagħad inbidel fil-late 1890s, meta kellna l-Ingliżi għaw Malta, reġa' nbidel u sar dan il-ħajt li qed naraw hawnhekk. Kif nistgħu naraw għaw il-postijiet il-ġebel huma minqoxin qed inengil u jagħtu lok lis-suldati li jkunu wara dan il-ħajt jiddefendu lil Malta biex jisparaw fuq min ġej attakkana mill-baħar. Immaġinak li jimeraw soldat qattasija sħaħ tittawel minn ġodid toqba. Għamurukom ta' minnaw. U jkun jistaw jisparaw
kif qed taraw jista' l-angolu idur il-ġebel redimer is-suldat. Sejjem jiġu niftaħ birra hekk kieku. Mela, biżna ċinta aħna u ħaninżlu għal dan naqar warajna u ħaninżlu fejn il-baħar nippruvaw. Nippruvaw, ovvjament ħajrna xinna ninżlu fejn il-baħar. Għanċu ta' menja f'daħ iż-żejjed, da' s-sellun, ma' l-inqas. Nitolbu l-għada, din il-flus isfel. Jow! Wied Znuber! Redimer nizel s-sellun u koll, ġifiri jiflaħe dak s-sellun. Għaxi Redimer, għandu l-muscles. Nimxu għala l-sferis. Tal-bahar għandu. Sal-bahar, ċaħna sal-bahar. Dima jad jiskarraħ naqraħu għak għalli jiftitla mawġa tajbaw. Taħsilna, għandu raġun, eh? Maħna naqa adventurous. Ejja, għaninżlu. Għaninżlu ktaħda il-ilma. U l-blat imxarrafa, u għedġu fil-irija. Uff! Ja ġo għahda kbira, jem? Ja, ja, ja. Ettaraw hem mahabbat. Jee! Bahara dal-Maltef. Għanġon nibdew t-lejn il-fuq il-wied, naddu minn taħdak il-ħajt, naddu mit-toqba minn fej jenżel l-ilma, u nibqaw t-lejn il-wied il-fuq. U bqaw maħna, għax sa naħdukom fej dik il-dolmen, li jem diskussjoni id-gbar bħal istafuqa, il-dolmen dak il-shelter, ejja naħdukom maħna, ejja. Għaldu kolla li jridu jżuru Wied Znuber biex jinżlu minn fej dan il-ħajt, għaw da s-sellum. Muxi 100% safe, ma jgħu l-djat tajjeb sista. Aħna jena u Redimer naxinna ninżlu. Aħna għaddu minġa taħt it-toqba li għaw. T-toqba kienet magħmula apposta biex jiskula l-ilma, ovvjament peress li wied. U bnew dan il-ħajk, ġi qisu dem minn kella. Allura għamlu dik it-toqba biex l-ilma jibqa' jiskula u jgħaddi lejn il-wied warajna. Tlaqna. Mela, warajja kif qed taraw, hawn area mimlija mnaqsab, u għaliqet għan-nies, ġibna permess minn għand wieħed mis-sidien biex nitlu niffilmjaw, ħanorukom id-dolmen u dak ix-shelter li tkellimna fuqhom fil-bidu tal-vlog. Tlaqna. Mela, kif qed taraw, wasalna fejn din id-dolmen, sibnija fl-aħħar. Redimer, meta nstabed din il-ġebla? Mela, sabajna fjien.
Warajna kif ittaraw? Għaw dil-ħofra u ġa fija għaw xelter militari tat-tieni gwerra dinjija l-aħwa. Ta' minn jgħid li xelter bħal dan ma kellux taraġġ għalih. Ma kellux taraġġ kienu jinżlu b'sellum. U ta' minn jinnota wkoll li daw għaw daw il-ħofra hawnhekk ittaraw waħda tnejn tlieta u hemm pariġġhom min-naħa l-oħra. Jista' jkun li forsi kien hawn xi tip ta' travetti u kien mogħti dan il-xelter biex ikun ovvjament mistur il-lokalità tiegħu. Kif qed taraw hawnhekk imbarrat u għaw balla ġebel mitfuħ ġebel it-toqba. Ma nafux eżatt l-entratura fejn qiegħda ta' din ix-xelter peress li hawn mirdum. Nitlob lill-awtoritajiet forsi jkun hawn xi ħadd jinteressa ruħu u jingħadda f'din l-erja u niskopru x'għaw taħt l-aħwa. Wieħed ta' min jinnota wkoll il-kissja ta' din il-ħofra bħalma kienu jiksu l-bjar fl-antik bid-deffun u mkaħħal pulit minħabba waterproofing. Ta' min isemmi u jinnota illi n-nies ta' Birzebbugia bħalissa konċernati immens u n-nies ta' Hal-Far ta' din l-erja għadu xejn mhux ċaru konfermat jekk hux din l-art ħad tiġi mirduma għaw iktar minn 40 tomna ta' art biex tinħolo airstrip għal model aeroplanes, guys. Hawnhekk kif tistgħu forsi tisimgħu, tisma' forsi ftit ta' safar, l-bqija kwiet perfett, tiġi hawn tistrih. U dawk kollha li għandhom xi kmamar jiġu biex jistrieħu u jekk ma nafx qed insaqsin, jekk tinħoloq l-airstrip se jitilfu kollox daw il-bdiewa li hawnhekk. Plus l-ekoloġija u l-fawna kif rajna żrinġijiet, fjuri li hawn siġar, jiġifieri nistaqsi jiena. Sa jisir il-proġett jew mhux sa jisir. Hemm qed jgħidilna li l-proġett ta' Wied Znuber mhux sa jisir, però mhux sa jisir ġol-wied jew mhux sa jisir anke fuq ix-xari, mhux sa jisir xejn. U din l-erja ħadd tiġi ddikjarata bħala ODZ biex dan il-proġett żgur ma jseħħ. Mela, grazzi tal-li segwejtuna, grazzi lir-Redeemer tal-li ġie magħna, thank you very much, dejjem pjaċir li konna Redeemer magħna. Nisperew li ħadtu pjaċir, ibħaw għamlu subscribe fuq iċ-channel u like jekk oġobkom dan il-vlog. Sakemm nerġgħu niltaqgħu? Saħħa u sliem!